xemxiet il-ġmiel ta' wiċċek, inti s-seba il-ħolqien, jisalmulek l-art u s-sema, kull fil-oru bloħ l-alsin. Ja mulejja nisik ħajr, għalix int tal-ħajja s-sid, fik is-seta, fik il-ħnina, int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut nixtieqilkom l-għodwa it-tajba, illum is-26 ta' Jannar il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Timotju u San Titu Apostli li kienu kollaboraturi kbar tal-Apostlu missierna San Pawl. Titu u Timotju kienu tnejn mid-dixxiepli ta' San Pawl Apostlu li taw ħajnuna kbira fil-ħidmiet tiegħu. Timotju kien isqof tal-Knisja ta' Efesu u Titu isqof tal-Knisja ta' Kreta. San Pawl kitbilhom littri jekk imsejħa pastorali li fihom insibu ħafna twissijiet mill-aħjar għat-tagħlim tar-rajja tal-erwieħ u tal-insara afdati fidejhom. Nitolbu eżis ħuti bl-interċessjoni ta' dawn iż-żewġ rajja tal-erwieħ sqfijiet għad-disejn biex il-mulej jibierek il-Knisja tiegħu b'ħafna isqfijiet għad-disejn. Nitolbu għall-isqfijiet kollha tad-dinja, mu speċjali għall-isqof tagħna Anton u l-isqfijiet ta' pajjiżna kollha biex il-mulej jibarikhom iħarishom u jħeġġiġhom dejjem aktar fil-fidi tagħhom u biex imexxuna dejjem skont it-triqat tal-mulej. U għalina biex hekk nuru rispett u mħabbren l-isqfijiet tagħna, nitolbu ħafna għalihom u narfu li fil-persuna tal-isqof aħna msejħin biex naraw il-Ġesu. Ġesu r-raj it-tajjeb tagħna li jmexxina lejn il-merat ta' dejjem. Fiskiet nitolbu maħfra lill-mulej għal ħtijietna. Int li l-qajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru, mulej ħniena. Inti li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Tony Fava u Valerie Piscopo. Nitolbu. U Alla, int żejjent lil San Timotju u lil San Titu bil-valuri tal-Apostli, għatina l-għajnuna tat-talb tagħhom biex ngħixu ħajja sewwa u tajba f'din l-art u jistħu inna naslu fis-sema pajjiżna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari bidu tal-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Titu. Jiena Pawlu għaddej ta' Alla u Apostlu ta' Ġesu Kristu biex immexxi l-maħturin ta' Alla fil-fidi u nwassalhom għat-tarif tal-verità li twassal għat-tieba bit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Alla li ma jikdibx u għedinna sa minn qabel iż-żminijiet u meta wasal il-waqt rivelilna bil-kelma tiegħu permezz tal-predikazzjoni li kienet fdata lili skont l-ordni ta' Alla is-Salvatur tagħna. Qiegħed nikteb lil Titu
ibni veru fil-fidi tagħna l-koll. Lilu grazzja u slim mingħand Alla l-Missier u mingħand Ġesu Kristu s-Salvatur tagħna. Għalhekk jiena ħallejtek fi Kreta biex tqassam kollox bl-ordni u biex taħtar presbiteri f'kull belt skont ma ordnajtlek. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għannu l-mulej għanja ġdida, għannu l-mulej fl-art kollha, għannu l-mulej birku ismu. Nejdu fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għatu l-mulej familji tal-popli, għatu l-mulej sebħu seta, għatu l-mulej il-sebħ ta' ismu. Nejdu fl-mkien, xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej saltan. Tassew id-dinja twaqfet biex qatt ma titħarrek u jiġġudika il-popli bis-sewwa. Ngħidu flimkien. Fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Nqumu bil-wieqfa. Alleluja. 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 Il-mulej konsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Bat ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Wara dan, il-mulej għażel 72 oħra u bathom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru u qalilhom il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema l-ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibatkom bħal ħrief qalb lil pup. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas qrieq u fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għidu s-sliem lil din id-dar u jekk fija jkun hemm min iħobb is-sliem jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu u xorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja għall-oħra. F'kull belt li fiha tmorru u jilqgħukom kulu dak li jqegħdulkom qudiemkom fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Wieħed mill-isbaħ doni li għandu l-bniedem iżisħuti bla dubju huwa d-don tal-kelma u xekk. Li aħna kapaċi nesprimu ruħna il-ħsieb moħbi ta' moħħna jew l-emozzjonijiet tagħna kapaċi nesprimuhom fil-kliem. Kliem li jiftija minn ħadd ieħor u xekk mela il-kelma kemm tagħmel il-komunikazzjoni tagħna ħafna iktar possibbli u xekk. Hija don sabiħ immens li tagħna Alla. U li eżisħut il-kelma iżda huwa don li bih nistgħu nagħmlu ħafna ġejt, per l-aħħar isqat nistgħu nagħmlu ħafna ħsara wkoll u xekk. Naħseb kull wieħed u waħda minna jista' jiftakar f'xi ħadd li qallu xi ħaġa li għamlitlu ħafna ġejt, jew xi ħadd li qallu xi ħaġa li weġġetu u li għamlitlu ħafna ħsara. U allura eżisħuti l-ewwel appell tiegħi llum kemm għandna nqogħdu attenti ħafna kif inkellmu l-xulxejn ta'. L-ewwel netta x'nagħmlu ħsara u t-tieni ma tkunx taf mixi x'inhu għaddej dak il-bniedem. L-aħħar sqat tkun għaddej mument diffiċli u tkomplu tniżlu l-isfel. Jew kemm tkun ħaġa sabiħa kieku tellew il fuq u xekk.
Ejjew għalhekk eżisħuti nitolbu ħafna llum tal-mulejjenna biex nużaw il-kelma tagħna, biex nużaw id-don tal-kelma tagħna bl-għaqal, biex nagħmlu l-ġejt fejn nistgħu. Innu taw ftit l-Evanġilju tal-lum x'qalilna, mhux hekk Ġesu fil-ħajja pubblika tiegħu kien jibgħat qablu lill-apostli tiegħu biex iħejjulu t-triq. B'xi mod aħna fir-relazzjoni tagħna flimkien, fil-mod kif nitkellmu flimkien, rridu naraw dil ħaġa jiena qed inħejji t-triq tal-mulej fil-qalb ta' din il-persuna. Hija responsabilità ta' kull wieħed u waħda minna ta' kemm għandna noqogħdu attenti li Alla ħares qatt ma nsirux sinja, skużawni, ma nsirux insara hekk li malu infihom infushom, kuntenti bihom infushom. Kuntent li mmur l-Knisja jien, kuntent li nitlob jien, kuntent li ngħix forsi ħajja tajba mill-aħjar li nista' jien u daqshekk. Dak huwa nisrani, laqas lu f'skedda minn ngħidlu jien, laqas huwa nisrani. Minn nisrani jista' jingħalaq fih innifsu. Ma jistax, ma jkunx nisrani veru. In-nisrani li m'għandux il-ħeġġa li jwassal lil Ġesu, x'nisrani jew? In-nisrani li m'għandux il-preokkupazzjoni ta' Alla li jasal għand il-bnedmejn. U xek, Alla tant iħobbna, tant iħobb lil kull bniedem li qabel ma jara li kull bniedem l-hawn fid-dinja jasal għas-salvazzjoni. Ġifieri jasal li jduq l-imħabba tiegħu, jasal li jgħix l-imħabba tiegħu, jasal li jgħix ta' ibnu u ta' bintu. Alla ma jistrieħx. Allura kif jista' n-nisrani jgħix, ħanejdu hekk, laid back kif jgħidu bl-Ingliż, meta jaf li Alla għandu dil-preokkupazzjoni biex isalva l-bnedmejn. Men aħna kull wieħed waħda minna f'moħħu jrid iġorra l-ħin kollu dejn, kull fejn inkunu. Mulej inqeda bija biex tasal għand dawn. Inqeda bija biex tasal għand dawn. Mhux bil-paroli l-iktar ta' bil-ħajja tagħna, imma mbagħad ukoll fejn hemm bżonn anke bil-kliem. Ejdu mulej tini d-dawl u rini fejn nista' jiena ngħinek tasal għand l-oħrajn bil-qawwa tal-kelma, dan id-don li tajtni jient. U x'hekk. Men aħna b'xi mod kollha nistgħu nilqgħu dan l-invejt li qed jagħmlilna llum il-ħsat huwa kbir imma l-ħaddiema ftejt. Itolbu mela lil sit il-ħsat biex jibgħat ħaddiema għal ħsat tiegħu. Din itolbu l sit il-ħsat, nitolbu biex il-mulej iva iżejjen il-Knisja tiegħu b'ħafna u xekk li jwieġbu għas-sejħa tiegħu għal ħajja saċerdotali reliġjuża missjonarja, però mhux biss. Il-kol kemm aħna anke intkom ninsara lajċi għandkom din is-sejħa biex twasslu lil Ġesu. Jalla żisħuti. Meta nidru quddiem Alla u jitlobna kont hekk ta' dawk id-doni li tagħna, t-talenti li tagħna. Wieħed mill-aqwa wieħed huwa d-don tal-kelma biex hekk. Li nisimgħu u li nitkellmu. Nkunu nistgħu dan it-talent tant għażejs nidulu mulej użajtu tajjeb dan it-talent. Użajtu fuq kollox biex infaħħar lilek, biex nirringrazzjak, biex nitolbok u biex inħajjilek it-triq ħatasal għand l-oħrajn. Inħajjilek il-qalb ta' ħut il-bnedmejn biex intu wkoll tkun tista' tasal għandu. Kieġobkom bil-wieqfa. Eżies it-tifkira tal-isfijiet qaddisa Timotju u Titu tistedinna nitolbu lil Alla l-Missier sabiex il-Knisja tkompli bil-kuraġġ il-missjoni ta' evanġelizzazzjoni mibdija mill-Apostli. Ngħidu għalhekk mulej żommna miexja warajk fit-triq tiegħek flimkien. Mulej żommna miexja warajk fit-triq tiegħek għall-missjonarji sabiex iwasslu ma' kull imkien il-messaġġ tal-Evanġelju. Nitolbu mulej żommna miexja warajk fit-triq tiegħek. Għal dawk li għandhom xi responsabilità fil-komunità sabiex jaqdu b'imħabba lill-oħrajn. Nitolbu mulej żommna miexja warajk fit-triq tiegħek. Għal min qiegħed isofri vjolenza u inġustizzja minħabba l-Evanġelju sabiex isib qawwa f'Alla u għajnuna fl-aħwa. Nitolbu mulej żommna miexja warajk fit-triq tiegħek. Għalina sabiex narfu naqsmu ma' knejjes oħra il-vokazzjonijiet li rċevejna. Nitolbu mulej żommna miexja warajk fit-triq tiegħek. Nitolbu l-mulejjenna ħalli nevitaw il-paroli żejda
ħafna drabi qegħdin ngħixu f'dinja mimlija ħafna paroli żejda. Kliem li ma jagħmilx ġejt. U x'hekk, jiġifieri San George Preka kien ħobb jgħid li kien il-kliem ġawar iskiet aħjar minnu, biex xajta, li kien il-kliem ġawar iskiet aħjar minnu. U l-Nisrani veru jrid jaraf fejn għandu jiskot u jrid jaraf fejn għandu jitkellem taħi. Nitolbu l-mulejjen ħalli dan id-don tal-kelma nużawh tajjeb għal-ġejt tagħna u għal-ġejt tal-oħrajn. Inkomplu nitolbu għax-xita biex il-mulej iħenna rina għat-talb nafdaw dit-talba mod speċjali f'idejn Umna Marija ta' Pinu. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, żħuti kif tafu is-sitwazzjoni tad-dinja mi xejn sabiħa. Ħafna ġlied, ħafna gwerer, ħafna nkwiet, tunnu kull ma jmur jiżdied. Tgħid dan huwa sintomu tal-bniedem li tbiegħed minn Alla. Żħuti l-bogħod minn Ġesu m'hemmx paċi ta' la fil-qalb m'hemm paċi, la bejnietna, la m'Alla. Allura bniedem li jwarrab lil Ġesu. Nitolbu ħafna l-paċi fid-dinja żħuti. Nitolbu wkoll għalikom żħutna li ssegwu dil-qudiesa permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Ma nistgħu ninsew qatt lil ħutna l-anzjani, il-murda, dawk li qegħdin fl-isptarijiet, u x'hekk persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, u dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna f'moħħi nżomm dejjem jiena mod speċjali persuni li forsi għaddejjin minn xi mument mudlan fil-ħajja, mument forsi anke ta' mart mentali jew taqtieħ ta' qalb, biex hekk iħossu l-imħabba t'Alla, biex nkunu aħna żisħuti aħna l-insara li ma nħallu l-ħadd ibati waħdu. Ġesu ma ġies biex ineħħi jisparixxi bħal meġixin tbatija mid-dinja, imma Ġesu ġie biex ma jħalli l-ħadd ibati waħdu. Iva, u dak huwa d-dover tagħna lejn xulxejn, l-imħabba tagħna lejn xulxejn, li ma nħallu l-ħadd ibati waħdu. Eżisħuti, id-batija bl-imħabba hija sopportabbli. Id-batija bil-loneliness hija insopportabbli. U li huwa d-dover ta' kull wieħed u waħda minna li ngħidu l li jiftħilna għajnejna u qalbna biex jekk ngħaddu minn fejn xi ħadd qed ibati nindunaw u ngħinuh, nissapportjawh u ntuħ l-għajnuna tagħna. Fiskiet nofru lil mulejjiet talba personali tagħna. U Alla li żżejjen il-Knisja tiegħek b'varjetà kbira ta' doni naturali u sopranaturali, isma' dawn it-talbiet tagħna u għamel is-salvazzjoni tiegħek tasal sa truf l-art kollha bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-medmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-bejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek fit-tifkira tal-isfijiet San Timotju u San Titu biex bihom naqilgħu l-għajnuna u l-ħniena li aħna nittamaw minn għandek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Nizzu ħajr lil mulej Alla tagħna.
sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. Għaliex biex timla bil-ferħ lill knisja tiegħek fit-tifkira tal-isqfijiet San Timotju u San Titu, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tagħhom, issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim li huma jxandru u tilqa' t-talb li jagħmlulek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħejr u ngħidu bla għeda: Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewwent mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Tony Fava u Valerie Piscopo. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Timotju u San Titu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna,
biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Eżis ħut illum il-ġimgħa nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab u nsellmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajjixna
bil-ġisem qaddejs u d-demm għażiż ta' ibnek. Għamel niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar. Hekk il-ġimgħa inħobb ħafna niftakar f'dawk ħutna li forsi għaddej mument ta' tbatija jew fiżika minħabba xi mart jew affarijiet oħra jew mentali, xi mart mentali jew tbatija oħra anke spiritwali. Ekku noffruhom dawn 3 Ave Marijiet għal dawk ħutna li bħalissa qed iħossu t-toqol tas-salib iktar minn normal ħanejdu hekk, minn dawk ħutna li forsi għaddej mhux mument diffiċli fil-ħajja. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ukoll.